Fid-dawl ta' restrizzjonijiet tal-COVID-19 intlaħaq qbil bejn l-Uffiċċju tal-Prim Imħallef u l-Kamra tal-Avukati illi ċ-ċerimonja tradizzjonali tas-sena forensi ta' nhar il-ħamis l-ewwel ta' Ottubru mhux ser tkun qed issir bħas-soltu. Is-sena forensi timmarka l-ftuħ ta' staġun ġdid tal-qorti u bħal kull sena ser tkun qed tiġi ċelebrata qudiesa fil-Konkatedral ta' San Ġwan mill-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna. Għal din id-darba ser ikunu qed jinħarġu numru limitat ta' stedniet mill-Prim Imħallef bil-għan illi tinżamm id-distanza soċjali. Sa dan it-tant minflok is-solitu messaġġi li jsiru fl-awla numru 22 tal-qorti fil-preżenza ta' ħafna avukati u membri tal-midja, din id-darba ser jitfasslu messaġġi qosra mill-Prim Imħallef Market Kuti u l-Avukat Luis De Gabriele, il-President tal-Kamra tal-Avukati. Wara jintbagħtu lill-Kmamar tal-Aħbarijiet. Sar magħruf ukoll illi wara talba min-naħa tal-Kamra tal-Avukati fid-dawl tal-kwiet kbar li qed ikun hemm biex il-pubbliku jkun jista' jidħol il-qorti l-aktar bejn it-8 ta' filgħodu u d-9 ta' filgħodu minn nhar il-ħamis mistenni jkun hemm tibdil fid-dħul għall-avukati. Dawn mistennija jibdew jitlu min-naħa ta' wara l-qorti bil-għan li jiġi evitat ħafna iffullar żejjed, xi ħaġa li dwarha l-avukati fil-qorti ilhom jilmentaw żmien twil.